Fl-aħħar jiem kienu bosta l-ġenituri li għamlu kuntatt ma' Net News fejn urew it-tħassib tagħhom għal fatt li tfal tagħhom se jispiċċaw mingħajr LSC. Da minħabba li numru tal-LSCs li jaħdmu fl-iskejl sekondarji ġew mitluba sabiex fil-jiem tal-eżamijiet iservu bħala invigilators. Deċiżjoni li ta' kull sena toħloq problemi għal dawk il-ġenituri li tfal tagħhom għandhom bżonn l-assistenza tal-Learning Support Educator. Fil-jiem li matulhom isiru l-eżamijiet dawn l-istudenti ikunu eżentati milli jpoġġu għall-eżamijiet u jingħataw l-istruzzjoni biex ma jmorrux skola. Dan detriment għall-edukazzjoni ta' tfal u anke l-ġenituri, e kif għal dawn il-jiem ikollhom problema fejn se jinħallu l-tfal tagħhom sakemm huma jmorru għax-xogħol. Dwar din il-kwistjoni Net News staqsa lill-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Clifton Grima fejn ammetta li kien hemm bosta ġenituri li kellmuh dwar din is-sitwazzjoni li għaddu minnha ta' kull sena u saħansitra qal li dawn huma l-menti ġustifikati. F'kelma waħda ammetta li hemm nuqqas min-naħa tal-Gvern f'dan ir-rigward. Il-Ministeru irċieva lill-menti li qed tagħmel referenza lihom, il-menti naħseb li huma ġustifikati u tajt direzzjoni sabiex tinstab soluzzjoni u l-istudenti ma jibqawx id-dar. Ġifieri l-istudenti illi tagħmel referenza inti għalihom tajt direzzjoni lis-Segretarju Permanenti sabiex nassiguraw li jkunu jistgħu mmorru u jkun hemm staff kwalifikat ġol l-iskola sabiex jagħmlu l-ġurnata tagħhom ġewwa l-iskejl. Bil-Ministru għalkemm assigura li se jsib rimedju għal din il-kwistjoni, fl-istess ħin ammetta li l-Gvern għandu problema sabiex jattira studenti ġodda li jidħlu għal din il-professjoni. Jekk tgħidli bħala pajjiż għawx l-ixu jew il-problema li nattiraw iktar edukaturi lejn il-professjoni hemmhekk ngħidlek iva. Sissa, għalkemm il-ġenituri rċevew korrispondenza min-naħa tal-Ministeru li se jkunu qed isiru xi arranġamenti biex ikunu akkomodati dawn l-istudenti, ma kien hemm ebda komunikat li preċiża kif se jsiru dawn l-arranġamenti.